20 uffiċjal mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili marru l-Greċja ħalli jkunu ta' għajnuna l-awtoritajiet Griegi f'ħidma li għaddejja biex jintfew nirien li ħakmu l-pajjiż. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, r-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri u d-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Coleiro spjegaw li wara li 32 uffiċjal għenu fid-diżastru li ħalla t-terremot fit-Turkija, issa kien imiss li 20 uffiċjal Malti ieħor jagħtu semhom fil-Greċja għall-ewwel darba f'ħidma ta' tifi tan-nar. Camilleri semma t-taħriġ u l-investiment qawwi li sar anki fl-għodda tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u qal li saru passi ta' ġgant fil-protezzjoni ċivili minn dipartiment li ma tantx kien armat biex jassisti għal dipartiment li mhux biss jeċċella f'pajjiżna iżda qed jgħin lil popli oħra il-barra mill-pajjiż. Din id-darba kena talba mill-Gvern Grek fejn qed nagħmlu użu mill-mekkaniżmu tal-protezzjoni ċivili, fejn tim tal-protezzjoni ċivili ser ikun il-Greċja matul il-15 li ġejjin sabiex jassisti f'wildfires. Li anka permezz tagħha mhux biss nkun qed nassistu allura f'nirien u anka f'xogħol li huwa ppjanat diġà, iżda wkoll il-ħaddiema tagħna ser ikollhom iċ-ċans li jieħdu taħriġ illi fil-verità ħajkun bżonn sal meta jiġu lura Malta. Id-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Coleiro qal li sa mill-bidu ta' din is-sena fil-Greċja feġġew iktar minn 5200 nirien qawwija fil-kampanja u nqerdu 1250 ettaru ta' kampanja rurali. Huwa saħaq li Malta rċiviet talba l-għajnuna diretta mill-Protezzjoni Ċivili Griega minħabba l-fatt li l-pumpiera Maltin huma mill-istess reġjun jifilħu jaħdmu fis-sħana tas-sajf Mediterranju. Sa dan it-tant uffiċjali fih dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili spjegaw il-ħidma li se jkunu qegħdin iwettqu. Hemmhekk aħna nkunu ngħinu l-kollegi tagħna Griegi jirrispondu għal forest fires li jista' jkun hemm. Din il-prepositioning ukoll ħatkun ta' għajnuna għalina biex aħna nsaħħu il-knowledge tagħna fuq forest fires kif ukoll nagħmlu exchange of expert. X'inniġu lura ovvjament ħanaddu il-knowledge tagħna lin-nies ħalli intejbu il-capacity u l-operat tagħna biex nirrispondu għal bushfires u forest fires li jista' jinqala fl-ikwati tagħna jew fil-viċinanti tagħna. F'nuqqas ta' dawn l-uffiċjali d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ħaseb għal kontingenza fl-operat tiegħu b'230 uffiċjali oħrajn li se jibqgħu joperaw b'mod normali f'pajjiżna.